Il-Pulizija ħabret li għal sena oħra matul il-jiem tal-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena, it-toroq Maltin kienu ħilsa minn inċidenti serji ta' traffiku. Fi stqarrija qalet li fl-aħħar 10 ijiem seru aktar minn 170 road check bl-assistenza ta' uffiċjali minn Transport Malta u li matulhom twaqfu aktar minn 4700 vettura u nħarġu aktar minn 400 taħrika. Spjegat li fost il-kontravenzjonijiet li nħarġu kien hemm li l-sewwieqa li nqabdu jsuqu mingħajr il-liċenzja waħla, użu ta' mobile waqt is-sewqan u sewwieqa mhux libsin iċ-ċinturin tas-sigurtà. Numru ta' vetturi ġew ukoll irbunkati għax is-sewwieq ma ppreżentax liċenzja valida. Fuħut minn dawn l-ispezzjonijiet intużaw l-speed guns fejn inħarġu aktar minn 85 taħrika fuq veloċità eċċessiva. Qalet li fejn kien hemm suspett raġonevoli saru tfittxijiet fil-vetturi mill-klieb tal-Pulizija kif ukoll saru testijiet tal-breathalyzer bi 11 persuna instabu pożittivi. Minn barra dawn l-ispezzjonijiet f'diversi lokalitajiet il-Pulizija qasmu wkoll materjal edukattiv biex jekk wieħed se jixrob ma jsuq. Dan il-materjal saħansitra tpoġġa fost oħrajn fuq vetturi parkjati. L-istess qarrija kwotat il-kellim tal-Pulizija jgħid li dan l-eżerċizzju ta' spezzjonijiet fit-toroq mhux se jieqaf fit-tmiem il-festi tal-ewwel tas-sena, iżda se jibqa' għaddej tul is-sena kollha bilan li f'Malta u f'Għawdex ikun hawn toroq iżjed siguri. Ratħar lil pubbliku biex matul dawn il-jiem ta' festi ikkoopera għal toroq siguri, ħilsa minn inċidenti serji.